Tien tislijiet. Selmulkom. Jekk f'Malta hawn veduta ferm sabiħa, bla dubju hija l-bajja tal-mellieħa. Mżejna kollha ġonna siġar fjuri, jitgħaxqu kemm l-awturi u l-pitturi il-Maltin imkabrin din il-bajja tassew ferħanin, għax imżejna b'kull ġmiel naturali, baħar kaħlani b'leli imħadrin. Fis-sajf kulħadd imur lek sal-għadira, għax f'Malta l-poplu tagħha din jammira. Turisti kbar kull sena jżuruha, u kull tifħir lilha huma jagħtuha il-Maltin imkabrin din il-bajja tassew ferħanin, għax imżejna b'kull ġmiel naturali, baħar kaħlani b'leli imħadrin. Il-Maltin imkabrin din il-bajja tas